Ninsabu f'kampanja elettorali li fiha 6 esponenti laburisti inqabdu f'Gidba. Joseph Muscat gideb meta qal li ma kienx jaf bil-każ ta' traffikar ta' droga f'każin laburista. Tony Abela gideb meta qal li Muscat ma kienx jaf b'dan il-każ. David Farrugia Sacco gideb meta qal li ħuh ma kien involut f'xejn fl-audit tal-kompjuter ta' George Farrugia. Manuel Mallia gideb meta qal li ma kienx involut f'xejn f'dan il-każ. Evarist Bartolo gideb meta qal li Tonio Fenek irċieva arloġġ li jiswa aktar minn 5,000 euro minant George Farrugia. Chris Cardona għamel bħal Bartolo u rrepeta l-istess gidba. Dwar l-aħħar żewġ gidbiet il-Ministru Tonio Fenek preżenta kwerela ant il-Pulizija kif spjega waqt konferenza tal-aħbarijiet. Danu l-istil tal-assassinju tal-karattru li tkellem fuqu propju Angelo Farrugia fil-konfront tiegħu minn Joseph Muscat u mill-Labour Party. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru spjega li wara l-gidba taż-żewġ deputati laburisti huwa marrent il-Kummissarju tal-Pulizija biex jikkollabora miegħu fl-investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li għamlu Bartolo u Cardona. Il-Ministru spjega kif il-Kummissarju fil-preżenza ta' George Farrugia assigurah li fl-ebda ħin fid-depożizzjoni ta' Farrugia ma ntqal li hu ta' xi arloġġ lill-Ministru Tonio Fenek. Il-Ministru Fenek spjega kif l-arloġġ tal-lira li għandu d-dar ingħatalu mill-mara ta' ħu George Farrugia li fil-ħin liberu tagħha tagħmel dawn l-arloġġi. Kien għalhekk li ħu George Farrugia kien mar id-dar tal-Ministru u preżentalu dan l-arloġġ f'isem il-mara u dan peress li kienet tammiraħ. Fid-depożizzjoni quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija George Farrugia qal li hu kien mar ma' ħuħrej iżda r-rigal ma kienx minn għandu. Id-depożizzjoni li jagħmel irrekordjata George Farrugia, il-Kummissarju tal-Pulizija quddiem l-istess George Farrugia għalli din l-allegazzjoni qatt ma saret u George Farrugia ikkonferma li hu qatt ma għamel din l-allegazzjoni. Jirriżulta wkoll li għall-kuntrarju ta' dak li qalu Evarist Bartolo u Chris Cardona, dan l-arloġġ twassal ferm qabel Tonio Fenek laħaq Ministru responsabbli mill-enerġija u dan minn barra li l-arloġġ jiswa biss ftit mijiet ta' euro u mhux 5,000 kif qalu d-deputati laburisti. M'hemm ħadd li gideb. La jien u laqqas George Farrugia fid-depożizzjoni tiegħu. Taf min gideb Mirjam? Gidbu Evarist Bartolo u Chris Cardona. Sa dan it-tant il-Prim Ministru meta kienet iwieġeb għal ġurnalisti ta' Super One irrefera wkoll għall allegazzjonijiet li qed isiru mill-Malta Labour Party dwar ibnu David. Jiddispjaċini biss għal ħaġa waħda li issa Joseph Muscat niżel fil-livell politiku l-iktar baxx li saħansitra jipprova jinvolvi lill membri tal-familja tiegħi. Din hija verament xi ħaġa li lili tiddiskustani għall-aħħar. Filgħodu wkoll il-Labour sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li fiha Evarist Bartolo u Chris Cardona irrepetew il-gidba dwar il-Ministru Tonio Fenek. Matula saret il-mistoqsija minn fejn Evarist Bartolo ġab din l-informazzjoni. Ma nistennix minn ġurnalisti. Mistoqsija bħal di. Safejna jiena qiegħed fuq in-naħa tal-ġurnalisti. Jiena parti mix-xogħol tiegħi huwa ġurnalist. Insaqs il-mistoqsija ilek tajt. Inti tagħmel parti xogħol ġurnalisti u tagħmel parti xogħol politiku wkoll. Bdejna bl-attakk. Peress li inti ġurnalista investigattiv fuq kollox, ma nistennix li twieġeb dan il-modu. Kommentaw dwar jew. Sissa għadna liberi. M'għandix problemi. Kif wieħed jistenna bħalma dejjem qed jiġri f'konferenzi tal-aħbarijiet tal-Labour saru mistoqsijiet dwar Tony Abela u l-każ ta' droga f'każin laburista. Fost l-oħrajn saret mistoqsija dwar min kien qed jabbuża mid-droga li skont il-barmen tal-każin huwa iben wieħed mill-membri tal-kumitat. Le ma nikkonfermawx. Tiċħat li. Mhux qed niċħat ma nikkonfermax, ma nafx. Mintom xewer fuq għadi. Le. U meta kien mistoqsi dwar l-involviment tal-President tal-Każin Laburista ta' Ħalsafi Johan Mula, Chris Cardona wieġeb hekk. Se jittieħdu xi passi fil-konfront tiegħu propju għax ma marx jagħmel l-istatement u għax mar dalgħodu? Nerġa' nikkonferma dak li qedlek il-bieraħ li għadu japplika għallum 100% li Johan Mula huwa persuna illi għandu dinjità kbira, politika, u bniedem responsabbli